Wara 35 sena tal-logħba Super 5 National Lottery li hija l-operatur tal-Lotterija Nazzjonali ħabbret tibdil f'din il-logħba tant ikonika mal-Maltin u l-Awċin. Dan hekk kif minn din il-ġimgħa il-logħba tas-Super 5 se tibda trebbaħ premijiet ħafna akbar minn qatt qabel. Minn mindu sar l-ewwel tluħ tas-Super 5 il-logħba saret parti mir-rutina ta' kull ġimgħa għal ħafna persuni f'pajjiżna u issa se tibda era ġdida għas-Super 5 hekk kif il-kumpanija National Lottery se tirdoppja l-jackpots minimi u se jkun hemm żidiet fil-jackpot ta' kull ġimgħa. F'kummenti ma' Net News iċ-Chief Commercial Officer ta' National Lottery Franco De Gabriele spjega kif it-tibdil li sar fil-logħba tas-Super 5 kien bżonjuż u li l-pubbliku se jkun qed jibbenefika minn dan it-tibdil. L-iktar tibdil importanti huwa l-fatt illi il-jackpot minimu tas-Super 5 issa mhux ħajibqa' jkun ta' €250,000 imma se jiżdied għal €900,000 u l-jackpots matul il-ġimgħa jekk hemm il-darba ma tintrabaħx is-Super 5 jibdew jiżdiedu b'50,000 minn flok b'25,000 €. Dan it-tibdil huwa importanti għax hija ovvja illi n-nies jixtiequ jackpots li huma aktar relevanti u għaldaqstant aħna ridna illi nisimgħu milli qed jgħidilna s-suq u nbidlu Super 5 b'dan il-mod. Dan it-tibdil huwa parti minn strateġija kummerċjali li tpoġġi fiċ-ċentru tagħha lill-konsumatur. L-ewwel tluħ tas-Super 5 il-ġdida se jsir il-ġimgħa filgħaxija b'jackpot ta' €900,000.